L-eks segretarju ġenerali Nazzjonalista fi żmien Adrian Delija Clyde Pawley sostna li fil-Partit Nazzjonalista ilhom isiru sabotaġġi u għal dan f'intervista mal-Lavin Malta ftit jiem wara li Bernard Grech irreżenja minn kap Nazzjonalista. Ara, jiena fi 30 sena qatt ma rajt ċirkostanzi bħal dawk. Mid-2017, għax mhux 2020 kollox, mid-2017 sa 20. Kif għadt inti backstabbing, sabotaġġi li trid tgħidilhom li trid. Ma waslhom kien. Pawley sostna li l-ġrieħi fost il-Partitari Nazzjonalisti, speċjalment minn dawk favur Delija wara li qaċtuh minn kap Nazzjonalista fis-sajf ta' 5 snin ilu għadhom hemm. Però xorta il-ġrieħi ta' dawk illi tellawh, tat-tesserat illi tellawh, baqgħu ma nagħlqux. Baqgħu jgħidu jien il-vot tiegħi ma ġiex rispettat. Dwar id-dejn li qed jaħkem lill-Partit Nazzjonalista l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista spjega li d-Dar Ċentrali imaqsuma fi 3 blokok u sostna li d-dejn hija kbira wisq. Jien konvint li għall-operat tal-partit m'għandek bżonn iktar minn terz tagħha. Dan intqal ftit jiem wara l-eks viċi kap fi żmien Simon Busuttil u d-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco qal il-Partit Nazzjonalista għandu jħalli d-Dar Ċentrali u jmur fil-binja tal-Għażad fil-Belt Valletta. Apparti minn hekk De Marco qal il-Partit Nazzjonalista għandu ibih l-istazzjon televiżiv tiegħu in-net.